Mijiet inġabru f'waħda mill-akbar knejjes f'pajjiżna biex jagħtu l-aħħar tislima lill-imprenditur Hugo Chetcuti li fl-età ta' 52 sena tilef il-battalja mal-mewt il-ħamis tal-ġimgħa l-oħra wara li sefa' attakkat b'żewġ daqqiet ta' sikkina fl-istonku waqt il-ftuħ ta' stabbiliment ġdid tiegħu f'San Ġiljan. Il-kortieħu tiegħu wasal fil-Knisja ta' Kristu Re Ġdid wara li għadda minn quddiem bosta stabbilimenti tiegħu f'Paċville, il-mekka ta' divertiment f'pajjiżna, fejn b'differenza minn jiem oħra iddominat ħemda sekta li tarrax aktar mill-lajjat u storbju ta' żgħażagħ u adulti li ta' kull filgħaxija joħonqu l-istabbilimenti ta' divertiment li bosta minnhom kienu tiegħu. Sfikat il-preżenza qawwija ta' ħaddiema li mlew numru ta' xarabanks u daħlu fil-Knisja flimkien lebsin flokkijiet suwed bl-arma ta' Hugo fuq sidierhom. Waqt l-omelija l-kapillan tal-parroċċja ta' Ġdid Dunmarka Milleri innota li kulħadd irid li ssir ġustizzja, iżda appella għal talb biex Hugo imur jiltaqa' mal-mulej. Qal ukoll li tul ħajtu Hugo bena imperu, iżda ma kienx trux għall-karba ta' dawk l-aktar fil-bżonn. Hawnhekk spikkat l-espressjoni fuq wiċċ is-sorijiet tal-Ursolini li fl-aħħar benefikaw minn għajnuna finanzjarja mill-istess Hugo għal proġetti fil-krex ta' Tislima. Qabel mar għall-aħħar vjaġġ it-tebut bil-ġisem bla ħajja tas-Sur Chetcuti intlaqa b'ċabċib kbir fejn itajru wkoll ħamin bojot minn persuni l-aktar qrib tiegħu. Hugo Chetcuti mit fit-12 ta' Lulju wara 6 ijiem jissilet għal ħajtu fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Mater Dei. Brabta mal-qtil tiegħu qed jinżamm arrestat Serb ta' 35 sena li qed jiġi akkużat bi qtil volontarju.